Is-sibt fil-għaxija l-awtoritajiet tal-pajjiż waslu il-messaġġ tagħhom għal dawn iż-żminijiet ta' festi. Bħala parti mill-inizjattiva Milit Flimkien fi Pjazza Kastilja telet attività mill-isbaħ u festiva anke bis-sem tal-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta u kor ta' tfal. Fid-diskors tagħha l-President ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono anke bis-swit ir-raġel tagħha Dr. Anthony Spiteri de Bono tkellmet fuq l-għaqda. Din is-sena kien hemm żewġ anniversarji importantissimi għall poplu tagħna, l-Indipendenza u r-Repubblika. U rejna f'dawn iż-żewġ anniversarji illi aħna konna maqudin meta seħħu u għatem l-għaqda fostna. Jiena nawgura lill-poplu Malti u Awċi kollu u miegħi jingħaqad żewġi li jkollkom miliet ħieni u sena li tkun mimlija paċi, sliem u fuq kollox saħħa. Il-Prim Ministru Robert Abela akkumpanjat minn martu Dr. Lidja Abela u bintom Georgia May semma kif il-poplu Malti għandu ħafna aktar x'jaqdu milli jifirdu. Illi verament jurikum bad kemm dan il-poplu għandu ħafna u ħafna aktar x'jaqdu milli xifirdu. U xemm misbaħ ukoll milli f'dawn iż-żminijiet inkomplu niċċelebraw il-familja. Dak il-valur tant importanti, n-nukleju tal-familja, illi ngħid illi għandna d-dover fuqna kollha, illi nibqgħu nsaħħuh, il-valuri tradizzjonali, il-ferħ li ġib magħha l-familja, il-ferħ li jġibu magħhom it-tfal. Huma dal-valuri kollha madudin flimkien illi jagħmlu dan il-poplu ngħid jien tant uniku, tant sabiħ, tal-karatteristiċi tant sbieħ. U għamel anke referenza l-inizjattiva Rigal bimħabba u kif dawk l-eluf ta' rigali twasslu bimħabba minn nies se jferħu ħafna u ħafna tfal. Ma naqas li l-Prim Ministru anke wassal messaġġ b'saħħtu ta' paċi. Għall-2025 għandi t-tama. Dik it-tama li titwielet anke minn realtajiet u minn ċirkostanzi differenti illi nemmen li verament l-2025 tista' tkun dik is-sena illi nerġgħu lura lejn il-bidu tan-normalità lejn il-paċi. U hekk l-appell mhux biss lejn il-popli ta' madwar l-Ewropa, ma fuq kollox lil min għandu l-privileġġ li jmexxihom. Jien ma nemminx li għandna mmorru fit-triq ta' aktar armamenti, ta' aktar eskalazzjoni ta' tensjonijiet. Iżda bil-kontra, nemmen li s-soluzzjonijiet huma madwar il-mejda tal-paċi, bid-dialogu, bid-diplomazija. Quddiem bosta nies li nġabru għal din l-attività anke wasslu l-messaġġi tagħhom l-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia l-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech akkumpanjat minn martu Anne Mary Grech u anke l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna. Fid-diskorsi tagħhom spikkat ukoll it-tema tal-paċi kemm fil-familji tagħna f'pajjiżna u anke fid-dinja.